Wara li l-istudenti tal-MCAS ilhom għal dawn l-aħħar xhur għaddejjin minn diffikultajiet minħabba n-nuqqasijiet tal-Gvern Laburista lejn l-għalliema, issa saret petizzjoni sabiex jappellaw lill-Prim Ministru Roberta Bela biex intervjeni u jgħin lill-istudenti affettwati. Għal dawn l-aħħar ġimgħat l-istudenti tħallew fidlam dwar il-progress tagħhom u studji ulterjuri possibbli. B'madwar 8,000 persuna qed tkun affettwata b'xi mod jew ieħor. Dan għaliex in-nuqqas ta' informazzjoni dwar il-marki li kisbu fl-eżamijiet u xogħol li wettqu qed twassal biex ma jkunux jistgħu japplikaw għal xi kors fl-Università ta' Malta u inqas jistgħu jibdew jaħdmu fis-settur li huma jistudjaw fih. Dan kollu qed iseħħ minħabba li l-Gvern ilu xhur iwiegħed lill-edukaturi kundizzjonijiet u pagi aħjar. Iżda baqa' ma wasalx. L-MUT sejħet tilwima industrijali għall-għalliema tagħha fejn il-kundizzjonijiet jinkludu żamma u l-proċessar tal-marki tal-istudenti u li ma jservux bħala invigilator waqt l-eżamijiet u ma jkunux parti mill-proċess tal-vajvas. L-istudenti qed ifakru li huma jixtiequ biss edukazzjoni mingħajr ostakli u limiti. Ġi konfermat ukoll mid-direttur tal-MCAS Martina Caruana li l-vajvas mhux se jkunu qed isiru bħala parti mid-direttivi tal-MUT. L-vajvas huma laqgħat importanti fejn l-istudenti tal-aħħar sena li jkunu se jgradwaw jippreżentaw ix-xogħol tagħhom biex il-marka finali tkun konfermata. Intant fl-aħħar żviluppi dwar din is-saga issa ġi konfermat ukoll li l-prinċipal tal-MCAS Joe Chime James Kallejja kien imkeċċi mill-irwol dan seħħ billi l-kuntratt tiegħu ma kienx imġeddet mill-Ministeru tal-Edukazzjoni.